Żieda ta 21 każ ieħor ta' COVID-19 f'Malta fi żmien 24 siegħa li jfisser li issa l-każi attivi tal-virus f'pajjiżna huma 171. Il-Ministeru tas-Saħħa fil-paġna tiegħu fuq Facebook indika li l-biċċa l-kbira tal-każi huma ta' persuni taħt il-35 sena, persuna waħda li rriżultat pożittiva fl-aħħar sigħat għandha 80 sena. 3 mill-każi huma ta' immigranti li kienu jinsabu fi kwarantina fil-waqt li 2 oħra kienu każi importati minn barra minn Malta. Dawn tal-aħħar ma natax aktar informazzjoni dwarhom u għaldaqstant ma nafux jekk humiex Maltin li rritornaw minn vjaġġ jew turisti li ġew għall-btala f'pajjiżna, kif mhux magħruf lanqas mill-liema pajjiż oriġinaw iż-żewġ każi jew jekk humiex relatati ma' xulxin. Il-paġina tal-Ministeru tas-Saħħa qalet li ħafna mill-każi l-oħra kienu kuntatti ta' persuni oħra li kienu rriżultaw pożittivi fl-aħħar sigħat, indikazzjoni li l-virus issa reġa' beda jinfirex sew lokalment. Mhux magħruf kemm il-każi kienu sporadiċi. Intant testing centers qed ikunu mobbijin bix-xogħol hekk kif il-free phone tal-COVID-19 il-111 qed jirċievi mal-10,000 telefonata kuljum. Net News jinsab informat li persuni li għandhom xi sintomi u li qed iċemplu biex jagħmlu t-test qed jingħataw appuntament il-bogħod ħafna anke sa ġimgħa u nofs oħra. Intant kif erġajna qed naraw il-każi importati minn barra, il-Gvern mhu qed japplika l-ebda miżura ta' mitigazzjoni għal min dieħel lejn pajjiżna u għadu qed jippermetti dħul minn pajjiżi bħal Spanja u l-Belġu li qed jirreġistraw żiediet kbar fin-numri tal-każi tagħhom. Dan fl-istess waqt li issa pajjiżi oħra qed jimponu kwarantina fuq persuni li deħlin minn Malta fosthom il-Litwanja u l-Latvja li qed jobbligaw lil min qed jidħol għandhom minn pajjiżna joqgħod 15-il ġurnata kwarantina. Sa dan it-tanza issa għadhom ma waslux il-kjarifiċi li talbu t-tobba u l-infermiera brabta mal-standards li ħabbar nhar il-ħamis il-Ministru tas-Saħħa. Bil-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa se jkunu qed jintalbu isegwu direttivi minn nhar it-Tnejn li ġej.